Taħseb li huwa aqli ma' 150,000 fis-sena, 12,500 fix-xahar, ġifieri qed ngħidu. Ejja nkunu ċari għal darb'oħra. Is-sena li għaddiet kellna sena rekord fl-industrija tal-films. Taħseb li huwa aqli. Għalhekk qed ngħidlek jiena, għalhekk qed ngħidlek jekk għandna min qed imexxi l-industrija li qiegħda sena wara oħra tilħaq rekord. Mela allura iva huwa għaqli. Għaqli, hekk qed jiddeskrivi ż-żieda ta' 90,000 euro li rċieva l-Kummissarju tal-Films Johan Grek, 150,000 euro fis-sena għal 4 snin, 12,500 euro fix-xahar ammont deskritt mill-Ministru Clayton Bartolo bħala għaqal. Il-ġimgħa wara nofsinhar Net News taqsal il-Bartolo minn ta' il-barka biex Grek jingħata din iż-żieda, bil-Ministru jisħaq li dan kien approvat skont il-proċeduri taċ-ċivili. Min tal-go ahead biex il-Kummissarju tal-Films jingħata żieda ta' 90,000 euro? Il-kontratt ikun negozjat u jkun approvat skont il-proċeduri normali li wieħed għandek fiċ-ċivi. Domanda li staqsejna aktar kmieni din il-ġimgħa lill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana. Jagħti l-allokazzjoni lil kull ministeru skont l-estimi sta' mbagħad għal kull ministeru li jara li dik l-allokazzjoni tintefa' b'mod għaqli. Ma taħseb li huwa għaqli? Ir-risposta tiegħi hija dik. Mistoqsija li għamilna anke lill-Prim Ministru Robert Abela l-ġimgħa filgħodu li wkoll naqas milli wieġeb mod ċar. Min tal-go ahead biex il-paga tiżdidlu 90,000 euro għal 150,000 fis-sena. Semmi mhijiex korretta, però li minnek ejja nieħdu approach. Kemm iċ-ċifra ġifieri eżatt? Taf kemm hija xrajt il-kontratt kien disponibbli u kemm kien u kif inhu llum. Kuntratt li inkludi ħlas bażiku ta' 115,000 euro kif ukoll fost oħrajn 11,000 euro disturbance allowance, 10,000 euro spejjeż, karozza u servizz tal-mobile kollha b'xejn. Għal darba darbtejn staqsejna lil Robert Abela min effettivament approva din iż-żieda waqt li pajjiżna għaddej minn inflazzjoni bla ebda preċedent. Bil-Prim Ministru joħroġ u għal Grek u jgħid illi iż-żieda kienet frott metodi amministrattivi. Il-Kummissarju tal-Films nemmen li qed jagħmel biċċa xogħol tajba u qiegħed jattira l-investiment ta' kwalità illi jeħtieġ pajjiżna li iktar milli noqogħdu nkunu populisti f'ċertu kummenti naħseb eħan nifukaw fuq dak li verament l-industrija da ġiblu. Imma min tal-barka tiegħu biex jieħu żieda? Hemm il-metodi amministrattivi ta' kif ikun hemm żidiet u naturalment dak il-metodi u dak il-proċessi ġew segwiti. Min-naħa tal-Ministeru tal-Finanzi u min-naħa tal-Ministeru tat-Turiżmu? Il-proċessi amministrattivi ġew segwiti. Ma tistax tgħidli min ta' żieda. Il-proċessi ġew segwiti dak li nista' ngħidu. Mistoqsi dwar din il-paga eżaġerata Robert Abela fakkar illi il-Gvern jinsab f'tellieqa mal-privat. Sakemm persuni li qegħdin jagħtu riżultat tajjeb, nifhem li jrid ikun hemm livell ta' remunerazzjoni wkoll, nifhem ukoll li l-Gvern jgħid f'taqbida kostanti jew f'tellieqa ma niġ taqbida, hija tellieqa kostanti wkoll mas-settur privat li llum qed naraw settur privat illi qed joffri pakketti finanzjarji li huma b'saħħithom ħafna, letteralment qed jieħu s-settur privat miegħu l-aħjar nies ukoll u l-Gvern ukoll biex ikun kompetittiv u jkollu wkoll l-aqwa talenti miegħu irid jagħti salarji mhux li jkunu eċċessivi, imma li jkunu jirrispettaw ukoll ir-responsabbiltajiet u dmirijiet li joħorġu mill-kariga. Intant staqsejna l-istess domanda lill Ministru Clayton Bartolo ċoe jekk hux normali li persuni viċin tal-qalba jitħallsu dawn il-pagi bil-Ministru jfarfara fuq amministrazzjonijiet preċedenti. Dawn il-pagi huma pagi illi ilhom jiġu diskussi u negozjati bl-istess mod saħansitra minn żmien Gvern Nazzjonalista. 90,000 żieda mhux fi żmien Gvern Nazzjonalista hu. Iż-żieda issa hu. Il-mod kif ikun approvat kuntratt ta' CEO jew inkella kuntratt ta' xi ħadd ieħor huwa bl-istess proċedura li kien minn dejjem fiċ-ċivil. Jiġifieri jekk huwa ħażin illum kien ħażin qabel. Jekk kien tajjeb dak iż-żmien huwa tajjeb. Ma żieda llum ħada hu. Il-kontratti jibqgħu negozjati bl-istess mod. U l-Ministeru tal-Finanzi jaqbel. Ġibtek, il-kontratti jibqgħu negozjati bl-istess mod. Filwaqt li n-nefqa multimiljonarja ta' Johan Grek qed tiġi investigata mill-Awditur Ġenerali, il-poplu għadu qed jistenna kemm ġie jiswa l-Mediterrani Film Festival u wara illi ilna minn Settembru nistennew kemm ġie l-taxxi tal-poplu, illum Bartol qalilna li l-ġimgħa d-dieħla jippubblika n-numri. Mediterrani Film Festival kemm ġie jiswa Ministru? Il-Mediterrani Film Festival se ikun qiegħed impoġġi rapport f'mejt tal-Kamra l-ġimgħa d-dieħla. Francesco Catania, Net News.